Dera ġdida għall-uffiċjali tal-Aġenzija għall-Infurzar il-Leża li issa bħall-uffiċjali tal-Pulizija wkoll se jkollhom il-bodycams. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fejn ħabbar li tali investiment ilaħħaq madwar €1,000,000. Dan it-tiġdid u rifless fl-uniformijiet tal-uffiċjali u anke fil-vetturi u l-muturi li għamlu użu minnhom. Dan apparti li se jitnieda sit elettroniku ġdid. Waqt li enfasizza li l-Gvern qed jinvesti biex l-uffiċjali ikollhom lodda meħtieġa, il-Ministru Camilleri qal li l-ewwel bodycams kienu fuq l-uffiċjali tal-Pulizija u issa ġie deċiż li dawn jingħataw lill-uffiċjali tal-Leża. L-esperjenza fil-korp tal-Pulizija turina li naqsu mhux biss l-inċidenti ta' vjolenza fuq il-Pulizija imma anke l-allegazzjonijiet, dak nistgħu naraw jiġri wkoll issa fil-Leża b'dan l-investiment, però wkoll tipproteġi lill-pubbliku għaliex inti jagħtu dak il-footage li jittieħed jista' jintuża miż-żewġ naħat. Ħajuri l-atteġġjament u l-aġir taż-żewġ naħat. Il-kap eżekuttiv tal-Leża Svetlik Flores tenna l-Aġenzija li twafqet 10 snin ilu se tara din il-bidla tidħol fis-seħħ mill-ewwel ġimgħa ta' Novembru li ġej. Spjega l-investiment fuq il-bodycams u ta' €300,000 maqsum fuq 4 snin. Dan fil-waqt li sar investiment ta' €200,000 fuq 10 muturi ġodda.